Il-Gazzetta It-Torċa żvelat li d-Deputat Nazzjonalista Tonio Fenech kien ikollu aċċess dirett għal tarif internu sensittiv mingħand ta' istituzzjonijiet ewlenin tal-Gvern biex imexxi aġenda tal-partit tiegħu fil-qasam tal-finanzi. Dan sakemm kien għadu kelli mewlieni tal-Oppożizzjoni għas-settur. Tali informazzjoni li mhux bil-fors kienet issir pubblika bdiet tasallu regolarment grazzi għal xibka ta' ħbieb infilsati f'karigi maniġerjali f'awtoritajiet ta' prestiġju u meqjusin awtonomi, fosthom il-Bank Ċentrali ta' Malta, l-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji u l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Bit-tarif kollu għandu qabel jasal għand il-Gvern, Fenech mhux biss kien ivvantaġġjat biex jirreaġixxi u jbassar kull pass li tkun se tieħu l-amministrazzjoni, iżda seta' wkoll jimmanipola l-affarijiet favur tiegħu. L-uffiċjali pubbliċi involuti kisru l-kodiċi ta' etika li jimpedihom milli jkollhom konnessjoni ma' partiti politiċi. Barra minn hekk ħafna mill-komunikazzjoni kienet issir waqt il-ħin tax-xogħol. Grupp ta' persuni kienu jagħmlu parti minn Google Group imwaqqaf apposta fuq l-internet bl-isem Finance Shadow Group. Lan kien li jitqassam tarif intern governattiv u jfassal strateġiji partiġjani li jagħmlu ħsara lill-Gvern, partikolarment fis-settur finanzjarju. Tonio Fenech spiss kien jitlob il-parir tal-grupp li kien jinkludi qatt ta' persuni oħra u konsulenti tal-Partit Nazzjonalista. Il-grupp kien jitratta l-miżuri meħudin mill-Gvern Laburista u x'tip ta' reazzjoni kellu jieħu Fenech f'dan ir-rigward. Emails għaddew bejn il-kap tat-taqsima tal-Istatistika tal-Bank Ċentrali Chris Patch, il-kap tal-Komunikazzjoni tal-MFSA Keith Zara u Carlos Caminzuli mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Fl-istess grupp kien hemm persuni qrib il-Partit Nazzjonalista, bħall-ek segretarju privat ta' Fenech Colin Calleja, opinjonista Times u konsulent nazzjonalista Lawrence Zammit, l-eks uffiċjal ta' relazzjonijiet pubbliċi tal-Ministru Austin Gatt Jess Saliba u l-kap attwali tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Matthew Bonnet. L-emails fidejn it-Torċa jinkludu abbozz ta' stqarrija uffiċjali li kellu joħroġ il-Partit Nazzjonalista b'reazzjoni għal fatt li l-eks Direttur Ġenerali tal-NSO Michael Patch-Ross li huwa wkoll eks-Konsillier Nazzjonalist f'Taslima ma ġeddidlux il-kuntratt li għalaqlu f'Novembru li għadda. L-abbozz tħejja mill-uffiċjal fl-MFSA Keith Zara. Fuq dan l-abbozz imbdiet stqarrija uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Fit-tweġiba l wieħed mill-kummenti, Tonio Fenech jgħid li m'għandhomx jagħmluha ovvja li jridu persuna minn tagħhom biex tokkupa l-pożizzjoni ta' Patch-Ross. Zara f'waħda mill-mails li bat għamel link ta' storja li tellat fil-blog tal-opinjonista Daphne Caruana Galizia biex donnu juri li għaddila l-istorja u. Ar minn hekk Fenech jitlob verżjoni bl-Ingliż tal-abbozz bit-tama li l-istorja tinqabad mill-Aġenzija Ewropea Eurostat. Uħut minn dawn il-persuni kienu f'pożizzjoni maniġerjali u allura pagi u perkaċċi għoljin mħallsa minn fondi pubbliċi. Tali reati jesponihom għal passi dixxiplinari u possibilment tkeċċija mill-impjieg.